Fil-kapitali tal-Awstrija Vienna, il-Prim Ministru Malti Robert Abela kellu laqgħa bilaterali mal-Kanċillier Awstrijak Karl Nehammer. Fost it-temi li ġew diskussi f'din il-laqgħa kien hemm ir-relazzjonijiet bejn żewġ pajjiżi, is-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani u fl-Ukrajna, l-oqsma tal-gaming u tal-farmaceutika fost oħrajn, l-isfida tal-migrazzjoni u diskussjonijiet fuq livell ta' Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Robert Abela fisser il-bażi soda ta' relazzjonijiet bejn żewġ pajjiżi li għandha sservi biex Malta u l-Awstrija ikomplu isaħħu il-kooperazzjoni għal aktar opportunitajiet li minnhom igawdu il-popli taż-żewġ pajjiżi. F'kummenti lill-ġurnalisti wara il-laqat mal-Kanċillier Awstrijak, il-Prim Ministru tenna dwar l-importanza d-dialogu quddiem l-isfidi globali kemm fl-Ewropa kif ukoll fil-Mediterran, kif spjega f'kumment mal-medja lokali. Kemm hemm prinċipji li naqblu fuqhom tlaqna mill-punt tan-newtralità. Il-fatt li aħna żewġ pajjiżi nħadnu dan il-prinċipju tant għażiż tan-newtralità u non-allineament ma jfissirx li aħna ċassi meta għandek kwistjonijiet jaħarqu bħal dak li ġara bejn l-Ukrajna u r-Russja u issa fil-Lvant Nofsani, difatti aħna nħadnu il-prinċipju ta' newtralità attiva. Ħaddimna dak il-prinċipju meta bdiet il-gwerra fi frar tal-2022 u l-istess mod issa fil-Lvant Nofsani użajna dak l-istess prinċipju biex nimbuttaw tema oħra tant għażiża lina li hija dik tal-paċi u hija t-tema tal-paċi mbagħad li anke fil-konferenza stampa li kellna ftit tal-ħin ilu waslitni biex nimbotta l qudiem il-messaġġ li nemmen li għandu jkun hemm permanent ceasefire tal-ġlied fil-Lvant Nofsani. Dwar is-settur tal-gaming, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li hu ta' priorità tibqa' l-integrità u s-saħħa tal-ġurisdizzjoni Maltija f'settur li pajjiżna kien pjonier fih tant li fassar qafas legali robust anke fir-remote gaming aċċessibbli fis-suq waħdini tal-Unjoni Ewropea. Dr. Abela qal l-operaturi liċenzjati f'pajjiżna se jibqgħu jitħarsu minn sfidi legali bla bażi filwaqt li spjega li lan ta' emenda legali għas-settur tal-gaming li għaddiet lejn nofs din is-sena u li jipproteġi b'mod ristrett kontra proċeduri li ma rispettawx il-prinċipju Ewropew ta' suq ħieles iżda li l-istess emenda ma tipprekludix azzjonijiet legali f'każ ta' ksur fil-liġi tal-gaming. Il-Prim Ministru tkellem dwar is-settur tal-farmaceutika u anke dwar il-migrazzjoni. Dwar dan tal-aħħar, il-Prim Ministru Robert Abela attenna li l-kooperazzjoni strateġika tal-Unjoni Ewropea għandha tkompli wkoll tissaħħaħ f'reġjuni oħrajn fosthom fil-Mediterran ma' pajjiżi fl-Afrika ta' fuq f'setturi importanti bħall-enerġija. Mal-Kanċillier ukoll kellna l-opportunità li niddiskutu temi bħal kummerċ u tara li hemm opportunitajiet ta' kummerċ fosthom fil-farmaceutika li huma importanti ferm għaż-żewġ pajjiżi, relazzjonijiet fuq livell Ewropew ukoll anke issa fil-jiem li ġejjin għandna l-Kunsill Ewropew u hemm ukoll temi ta' importanza li jolqtu partikolarment liż-żewġ pajjiżi, l-immigrazzjoni l-istess l-Awstrija għandha pressjonijiet migratorji li mhumiex żgħar, jiġifieri issofri minn pressjonijiet migratorji fl-20 tal-eluf ta' persuni kull sena. Għal dawn il-laqat, il-Prim Ministru Malti kien akkumpanjat bil-Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Borg, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri.